L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS b'konferma oħra li l-ekonomija Maltija tinsab f'qagħda ferm pożittiva. Dan hekk kif l-ewwel analiżi tagħha dwar is-sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna fit-tul, l-Aġenzija ta' Reputazzjoni Internazzjonali poġġiet lil Malta fil-klassi A. Ir-riżultat pożittiv fit-tul kien rifless ukoll fl-analiżi dwar il-qagħda immedjata. Hawnhekk intqal kif pajjiżna għandu kapaċità b'saħħitha li jonora l-obbligazzjonijiet finanzjarji tiegħu, filwaqt li jawgura tajjeb ħafna l-investituri lokali u internazzjonali li jridu jespandu l-operat tagħhom f'Malta. Ir-rapport ta' DBRS jindika li dan ir-riżultat pożittiv huwa frott ta' tkabbir ekonomiku sostenibbli li pajjiżna irreġistra fl-aħħar xhur, flimkien ma' tnaqqis sostanzjali fid-deficit u d-dejn nazzjonali. Ir-rapport ikompli jgħid li grazzi għal self prudenti mill-istituzzjonijiet u għada finanzjarja stabbli għal familji, pajjiżna ma ġenerax li żbilanċ ekonomiku li xekkel l-ekonomija ta' bosta pajjiżi oħra fiż-żona euro. Id-DBRS faħru wkoll il-qasam tax-xogħol f'Malta u l-inċentivi li l-Gvern qed jagħti lill-industrija, speċjalment fir-rigward tal-investiment dirett barrani. Ma setax jonqos li l-Aġenzija Internazzjonali tinnota ristrutturar li qed isir fl-Enemalta, korporazzjoni li tħallit fix-xifer ta' falliment bi 800 miljun euro dejn. Fil-fatt f'ħarsa itwal lejn l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna fl-aħħar snin, l-esperti ta' DBRS jindikaw li fl-2007 il-kompetittività ta' pajjiżna bdiet tmur lura. B'referenza għal perjodu tal-aħħar leġislatura, l-Aġenzija Internazzjonali tajtek. Malta has exhibited weak fiscal management in the past, but a number of improvements are underway. L-analisti internazzjonali isostnu li jekk dan il-progress ikompli u riformi li qed isiru fis-settur pubbliku ikunu suċċess, ir-rating ta' pajjiżna ikun saħansitra imtejjeb. Fis-stqarrija il-Gvern laqa dan l-aħħar ċertifikat pożittiv għal pajjiżna u tenna l-impenn tiegħu li jimplementa riformi importanti sabiex il-qagħda ekonomika u soċjali ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ għal ġid tal-familji.